Fil-waqt li l-Pulizija kienet qed tagħmel xogħla u tinvestiga każ ta' legat tixħim floti ta' viżas mediċi, Simon Busuttil għamel akkużi mill-iktar serju fuq uffiċjal tal-Gvern. Dawn l-akkużi ġew miċħuda mill-Pulizija li t-tnejn ikkonfermat l-investigat lil Neville Gaffa u ma riżulta l-ebda fatt mill-allegazzjonijiet li saru u saħansidra m'hemmx bażi li jittella l-qorti. Il-Pulizija qalet li la Neville Gaffa u lanqas persuni oħra mill-Gvern ta' Malta ma ġixxew b'imġiba kriminali. L-allegazzjonijiet kienu jgħidu li għadd Talibjani li applikaw biex jiġu Malta kellhom ixaħmu biex jieħdu l-viża medika. Busuttil, saħansitra qabel kienet lesta l-investigazzjoni, kien pront jaqtal kundanna billi kwota l-ġurnal lokali, kif jiġdu dawn is-siltiet mill-kollegament ta' Busuttil ta' nhar il-Ħadd li għadda fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista. U nsiru nafu li anki hawn abbużaw. U rapport tal-lum jgħidlek li dan Neville Gaffa skont istorsi Libjani għamel mal-150,000 fix-xahar mit-tixħim. Jisfruttaw anke l-minu batur. Laqwa li jiffanga huma. U fuq dan kollu, il-Prim Ministru ma jgħid xejn. Il-Prim Ministru ma jagħmel xejn. U fil-waqt li Times of Malta fl-aħħar tal-Lulju qalet li kien hemm investigazzjoni għaddejja u l-Pulizija kienet għaddejja bl-investigazzjoni tagħha, Busuttil il-ħadd li għadda dan il-kumment dwar il-Prim Ministru. Jibi laqqas id-diċenza li jagħmel inkjesta pubblika u jgħid jiena ħanqabbad nies indipendenti jagħmlu inkjesta pubblika. L-intenzjoni ta' Busuttil però kienet ċara li jibqa' jħammeġ mingħajr provi l-aqwa li juża kliem mill-aktar aħrax u bla bażi. Affarijiet li wieħed jarhom fil-films tal-mafja. B'dak żvelat fl-aħħar sija ġie konfermati li għal darb'oħra Simon Busuttil li prova jħammeġ persuna u jkissira għal gwadan politiku.